Il-Kunsill Lokali tar-Rabat ħabbar li l-applikazzjoni għall-iżvilupp ta' butik hotel fi Vjal Sant'Uwistin ġiet irtirata. F'konferenza tal-aħbarijiet kien spjegat li l-iżvilupp propost wassal biex l-awtorità tal-ippjanar irċeviet kważi 3000 oġġezzjoni mingħand taqdiet mhux governattivi u numru kbir ta' residenti fosthom Arthur Gallia Salamone. Residenti ta' dawn l-inħawi li kienu ferm inkwetati bl-applikazzjoni għall-iżvilupp ta' lukanda f'dawn il-ġonna. L-applikazzjoni kienet qed tipproponi binja ta' 4-5 solari, lukanda ta' 30 kamra li kienet se tbiddel it-tessut u l-aspett residenzjali ta' din iż-żona li hija indikata mill-pjan lokali bħala two-story residential area. Is-Sindku tar-Rabat Sandro Kraus stqar li s-sit li fuqu kien ser isir l-iżvilupp propost huwa ta' importanza storika, turistika u arkeoloġika. Is-Saqqajja hija triq li twassal għall-imdina filwaqt li Vjal Sant'Uwistin hija triq ikonika b'ġonna fuq iż-żewġ naħat li tippreżenta perspettiva mill-isbaħ tal-Knisja ta' San Mark. Hija żona storika ħafna, jiġifieri prattikament hawnhekk hawn l-istorja ta' pajjiżna minn żmien il-Franċiżi il-qudiem. Imma naturalment aħna provajna nissalvagwardja wkoll l-arkitettura unika f'Malta. Is-Sindku żied li l-Kunsill Lokali huwa favur il-kummerċ iżda dan irid isir b'mod sostenibbli li jirrispetta l-wirt storiku u ambjentali. Issa l-Kunsill Lokali bil-kunsens tar-residenti ħall inizjattiva biex jitlob l-iskedar ta' djar fuq is-Saqqajja u fi Vjal Sant'Uwistin bil-ħsieb li dawn jiġu protetti u konservati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.